Fil-ħarġa ta' għada, il-ġurnal kulħadd mistenni jiżvela aħbar li protagonista tagħha hija persuna viċin ħafna il-Partit Nazzjonalista. L-istorja hija marbuta ma' madwar 400 metru kwadru ta' art tal-gvern li tinsab barra iż-żona tal-iżvilupp. L-art li suppost tifforma parti minn medda ta' art agrikola inqatet minn mal-kumplament permezz ta' ħajt twil. Il-ħajt li nbena fired dawn l-400 metru kwadru minn ma biċċa art agrikola tal-gvern li qiegħda b'titlu ta' qbila għand bidwi anzjan mid-Dipartiment tal-Artijiet. Fost aktar dettalji il-kulħadd mistenni juri kif il-mepa qatt ma rċiviet applikazzjoni għal ħajt u għalhekk dan immera illegalment. Din il-biċċa art ingħaqdet man-naħa ta' wara ta' proprjetà privata permezz ta' taraġġ biex bekk il-proprjetà privata kibret mod konsiderevoli. Kif se juri l-ġurnal, iż-żieda fil-proprjetà privata tidher faċilment mill-ajru.